fl-1800 li lej l-axħarek, kien il-kalkariza xassa li jġibu ampina ktar ikbar, di kienet ampina matax kienet sabiħa. Kienet matax kienet sabiħa il ħoss taħħa kien inferjura ħafna, kien ta' ġuze grek. Un ħassaw li ma kienet xtaċertu kualeta, ma nipen sħaba stess, u teċi daw li jnizluwa. Un bat fl-1900. Kuntat tijaw l li kellu funderja tijaw għajndu jeli, u ħajruħ biex jagħmel l-ikbar ampjena l fl-istorja tal-fundarja li fejku kien qed jaħdem fl anke maħutu. Fil-verità, missieru salvu u kol kien jagħmel il għinieta ta' knejjes, però fl-1900 u it teċida li jagħmel l-ikbar ampjena fl-istorja. Telet fil kampnar għamlet forsi xi dawk il-15-20 sena u sfortunatament inqasmet meta inti tkun qed tiddoqqa b'ċertu saħħa jista tam tkun qed tagħmel l axsara jew per eżempju kunem xi ħadd u li tinda imissum l-qampin għax kunnet tkun qed qed fotti l-vibration tal ta tagħha stess. U mbagħad ovvjament inti u li jniżluha u ġabu l-qampina li hija bħalissa. Il-qampina li hija bħalissa li nħadmet barigotti li ma sena fl-1931 f'Milan. Wieħed u kretin f'Milan. Allura nistgħu ngħidu li

li jeda l-ħdej dar meta tarran u tissejjaħ l ampina tal-assedju. Tal-assedju, l ampina tal-assedju, jow ta' meta il-reġina biex komemora il-Maltin il metu fit-tini gwerra dinija. Bazzikament dik hija l-ikbar ampina, ma l-ikbar ampina f-kampnar fi knisja hija ta' Santalina Lina bil-Kirkara. Mela għana ħani diversi da, pero il-festa, il-festa maltija tibda mal-ħruċ minn nicċa. Eżatt. قبل القديسة يندا أو شي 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 موتي قبل ام ودي دي اللي تخرج ما نفش كوشي الخاتيه واثنين من نتشا سانتا لينا سانتا لينا شمكي شمكي عندك من يخرج هات ابل عندك من يخرج اي ازا ابل عندك من ابل النوفينا عندك من ديشينا جبريا من دي ام او دي دي بس كمان شي إنت تبدا تخرج من من نتشا يعني تخرج برا ديال بي بي او دور دور ماكنيسيا إيه إحنا عند أمواتا بالأمبيرنا كبيرة الجيفيري طول الرطاق ولا يطول الشرا مانة كلا ساكب تتجا في ال في البانكون في البانكون أبسطة ال عليه بتكون المكالفة إستهلاك ولا إستهلاك ووو مكيفه إسا ما تل اترديت l-ewwel jum ta' tridu, tieni jum ta' tridu, tilat jum ta' tridu. Is-sana nafu li għandek ċertu festu festi li għandhom tridu bħal Santalina u ta' qaddisin. U ba' festi li għandhom in-novena u anke kwindiċina. Kwindiċina ta' Santa Maria. speċjali ġifieri fihom. E fini kwindiċina għandek pista il l-ġurnata. Għandek novena għandek għandek 15 u tridu għandek letti. Għandek letti. Ġifierina isu bħala preparazzjoni għall-festa. Imma id li jsir fihom. Min għandu e da' speciali speċjali tull dawk il-15 il-ġurnata. Min għandu novena tull dawk il-disatim. U min tridu tul dawk il 30 Iġbiri dan il-daq ta' nipel il-li għacċellera u jisir motiħor tajjeb. Min għandu tridu ħajkun għal-klettim ta' ta', ta il-festa minandu novena għal-disatim minandu għandu għal-15 il-ġurnata. ta inda Dibba, no, um, dibba, E, tlet moti għabel il-qoddisa, un bat e, id-għu t-tokki t-ta pritka, sa kem il-qassisi u ċelebrant jibda l-pritka tijaw, waqt il-ċelebrazzjoni karistika id-għu e, il-sanktus minar il-ampina l-gbira. Un bat e, wara tinda il-barka sakramentali, un bat wara tinda muota biex jħabru għattin il-ġurnata. Issa, fitri tridijiet ċertu festi, bħafna me knes إذا اول مو تتالو كارستيا ليلة السيح تال ماك تدخل الامبينا الكبيرة فدين ادى تال حميس ازاد مش الحميس هو مربوط ما لو كارستيا ما لو كارستيا ازاد مش الشيرة اللي توقفت بروبيو لو كارستيا ام بات ليلة الفستا ازاد اسا بازي كامنت ليلة الفستا يندق او تلت موتي قبل القديسة ام بات دي لسه بات رديتي يندق ام يندق او التوكي تال iċċelebrat jibda l pritka tijaw, mbaħt jinda il-Sanktus, wara t-arbin jintona il tedew Mek tkun daħħalt il-qampina l-gbira fil-verita. Lejli til-festa. Lejli il festa ġeneralment, Issa jistijat l kas li ċertu festi uħra il tedew jitkanta l ħarjum ta' tridu fil U Ukoll. Issa. Jumġiri għanno lejli til-festa fil-ħodu. Fil-ħodu. Fil-ħodu kmini. Issa, ku rigwart il-daq taqnijepen, jiġu grupp minn barra r-raħal jiftejmu mal-reprezentant mal li juħossi bil-nipef li kama ma' s-Agristan kif għandhom u um, u il il-grupp għu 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 għu

esperti għana iddu għekum bat id-duq l diversi festi. Il-ġurnata tal-festa jena jidu birkir karra l-festi partikolari, xie l-unika festa li għada s-sir fil-odu per eżempju, mħafna jajdu u jinn mor darba f-esperienza jta sabiħa illi ma tokki ta' t ta' fil tara l-istandart efeċ ma bib ta' barra. Issa, bazzikament, għad nibqa fuq l-sistema li tal festa f-nufsenat, id l-arloċ u għadu id l-17 tok, ta' ta' 17 tok kienet meta il-bidwi kien jisbat tokki eventualment il marat ta' dar kienet t-prepara l-likel biex eventualment il-bidwi jisbara t-saxħa li jmur id-dar Ma Jieku, dan il-festa' f-nofsinar, il festa f-nofsinar, jinda' u daw 17 tok. Pero daw jinda' u kull-jum. Kull-jum, ekkum. Issa, ma ma wara dak iżbata il tok tal li tilfesta li tilfesta speċjali ha jibda it tokki sanu f'sinar bil ampinal kbira issa wara it tokki kultan bil ampinal kbira inda u dak li sehu erba moti issa di bażika ma tibda bil ampinal żejra u tibqa tila sal ampinal kbira għall l-erba darbit. U tibda bizzajna ma t-tħol ma t-tħol ta' warajan, għazem jizidu, jizidu. Kemmi normalment. mota, normal. Issa, l-lejlet il-festa, għaw jgħamlu mota kull nofsija. ويدو مصصتين من ها... لوف سينار سصتي قدايين في الفيريتا ومن بعد هذا اوربولي ترانزاكسيوني يندا او اربا موتي يهرا. متى يندا او الاربا موتي بكركارة. ام يف اوف دا مش واحده واحده النيبن وتبقى سيرا بدك الزوج توك بالامبينا الكبيره اه اش نورمالمنت الموت اللي جيل نسمين تاع في الكبيره ما تبرا يبدا ي... يمروا زايره لورا اه صح صح هسه بكل كار يف اوف دا għabbel il-transazzjoni jiddaqqu l-erba moti. Għal kull mota u t-tokki. Issa, l-għu l-mota jindaq t-tokki jihet. Jittina mota zoċ t-tokki, jittina t-mota bitlet t-tokki, un-bad fl-ħar mota jiddaqqu id-disa tokki Issa, fl-ħar mota jiddaqqu l-għu tokki separati. U l-ħar zoċ t-tokki jikullu fl imkin Bum, bum. Emmet kun għalat set ta' tal-erba moti. L-għum s-satej, bħi għu għu għu. jo f-forsi si għaw k-kwarti, jo f-si għaw il-ftajm li li kuna jgħat jessi. U jessir il-polċessjoni ta' translazzjoni soleni. Basikament, it traduzzjoni tkun minn relikwa ta' tal-qaddisa ta' santalina illi tintafa f-xie u kappella, f mużew. Tinġib min ximkim veċin. Ezzat, tibda polċessjoni minn il-Bazilika, t il-post. N-niepen jibqaw jibdew t-tokki tal-ampi kbira u tibda mota bizzajra u jibqaw għaddejji s-saken il poċessjoni t-ġulura fil-Bazilika. Bil-relikwa. Bil-relikwa. Emmek un jibda l-għol qasar. Issa, l-għol qasar jindak iklet salmi, ġviri fil-bil-kor kollox, un-bat xin jasal, xin jibd l-assis jibda jespon il qari wara jitkan tal-manifikat mal-manifikat tindaq muħata maġla. Iġifiri, fdu ħad ma' muħata solenni bil mod ħad ħaddis ma' bil-ni pa' maġla. Waqt il-kanta manifikat, il-mot tibqa' tib għaddeja sa' kem f'daqqa. Xini spicċa d-daqqa ta' manifikat un bat jasal il-ħin tal-barka sakramentali. Mmek ovvjament xini jajt il-assis oremus tindaq it tlet tokki bil-ampina l-bira. Wara li jajtore, mos xinjoli l-ispera, il-nipen jitlu f'daqqa. Xinjoli mbati jinnizel l-ispera, teġa t-tpoġġa fuq il-mejda, fuq il-ġamet fuq il-mejda arta, il-nipen jifqu f'daqqa. F'daqqa u Issa, wara l-asar, kapaxi jisir l-oddisa, dakkus skont il-program li l-essir, un bat wara tinda mota solenni biex jħabru għaljum jum il-festa. Issa, għan iġi għal

tibda il-proċessjoni tibda mota solenni bil-tlet tokki bil-ampina l-kbira unba tibda mota għabil l-kbira sa' kem Santa Lena titfacċa u dim il-bib. Għaxet najdu, ovvjament, il-festa Santa ija fil-ħodu, l-standard joħroċ mal bib ma' t-minieta fil-ħodu, kif għadda ma' t-let toħroċ. Ma' li toħroċ li toħroċ Santa Lena, un baħt fil-bib, tibda blowa tokki tal l kbira. Mela grazzi għal rekording stijak u għal tekniku tagħna ġof'enek, finek dawn it-tokki ta' kif toħroġ Santalena Lena, kif tfiċ, kif tifrex Santa Lena fuq il-bib tal-bażilika tagħha f'jum il-festa. Ekkus majna dijan it-tok ta' kif Santalina xirfet fil-bib barra tal-bazilika un bat il-preċisjoni skompli fil-toro uġek. Issa, il-mwota tibqa għaddeja għax ġeneralment flasha un os titħol u l-nipen jifu. Un bat għaw jinda u d-disa tokki biex jħabru il-qoddisa il-gbira. Il-gbira. Issa. Xintibda, l-qoddisa konċelebrata tal-festa, tal-lejlet il-festa, il-prinċipali tal-paneġirku biex niftemu, u it tokki bil-qampina kbira kultant sakkem il-ċelebrant jitlafu il-purtu u jibda il-pritka tal paniġirku Umbat, xieġin l-esti, il-paneġirku tibda il-ċelebrazzjon eukaristika. Emmek, batt persona li l-etti l il-qnib għal-irtimur għassa biex jikun jaffej wasal as-senjali. U jinda il-Sanctus so solenni ta' tal festa U għamdek nistamgħanka nistamgħu il-recording. ta' u l-recording tijaj biex nizimgħu il-Sanctus l fil-Festa ta' Santalina. Ekku, smajna, s-sanqtus u n-nġualt mim il-qoddisa, u t-mim ta' fil-ħodu, fil-festa ta' Birkirkara. Issa Essa, mna bendi, għax nofsenara mna kjidda bendi, Kem il-qoddisa, jista d-dum sa' nofseja, tu anka d-dum sa' sija. Ta' bizom lofsenar. Ovvjament. Essa, pero, jissi għat l-kasli jidduq erba moħti, jidduq u mota waħta ta' nofseja. Għi Issa, Essa, fil-axija jisiru jieġa jindaqqu erba moti, ġammet jikunu tassijaw kwart jow tassijaw nofs, u mbaħd interessanti, tibda proċessjoni solenni minn ammek li morru jil-ħolġu bil monsinjuri u bil-membri ta' tal-kleru biex jimorru għall-arċis U mbaħd minn ammek teritorna proċessjoni l-ura fil-bazilika sa' kem tkun akkumpanjata bl-isqof kollox. Il-mota tiqaf, Umbat jisir id-dak li sejħu l-ittini għasar. Ta' filaxija. Ta' filaxija. Wara, wara, t-tlet salmi, umbat jinda il-manifikat, tibda mota maġla, sakjem il-nipen jif. il-manifikat t-spicċa l-notaxħa. Eventualment, la' se jibqa jitkompla, sakjem il-barka sagramentali u għawnek, xan semmu, il-rekording kif jinda il-barka sagramentali billi iċ-ċelebrant jibda jisponi, jitkanta tanto ergo, un bat xin jgħaj, o remus emmek, terġa tenda tok bil-ampina kbira waqt li it-talba terġa it-tini tok bil-ampina kbira u xin jgħajt intennulek bil-latin -bil tinda l-axar tok bil-ampina kbira jikuna pawza momente taskiet, un bat eventualment xin l-sfera jindaqu l-nipan kwalla, un bat xin l-sfera t fil-mejdar tal l-nipan jifu. Un-baħt fil-axija tindaq il mota ta' solenita, ġifiri, li tkuna l aqt il-festa. ħani simaf b'dan id-daq tal-barka sakramentali mela. Ekku, smajna dak id tal barka sangramentali, grazzi ħafna rejdin tajtna idea ta' xinda fil festa Maltija, Inti jattam il proġetti issa fej fil filmja mil-kampnari Maltijin u vera, dak li kun għaddej fil festa il-nar, il-banet il-preċessjoni, għajdin naftit fuq u ħana l-qobija kjoġbok. Basikament il-proġetti għaj bada fl-2007 u minn dak iż-żmien sissa baqa' jikber il-proġetti fej wassajt il-xol ti għaj, investejt f'kamras apposta, u jgħat iġib xots taj binħafna tal pjetez li jkuna fil-poċizjonijiet, fil-transazzjoni, fil ħruġu tħu, fil festi sekundari, fil-fess korpus nġib anka id-daq tal-niepel, fej jgħeddin id-daq tal-niepel, un-bat u koll nġib ikoll. Jgħet Un-bat nġib

ta' kull knisja li għaw f'Malta Wawdex, bit tal muzawijiet u anka bil fessetta tal-kappelli. Grazie ħafna, Rejdin, kien onuru pieċirtana u għall-informazzjoni ta' tajta f'dawni programmi, programmi programmiħor il-Foklor Malti jinstema bħallum t-mintijim grazie u koll il-tekniku tana ġow tal-paċenzja ħabina biex daħlinna dawn il-recordings fil-momenti opportuni. Slimu saħħal kullħat nintaqaw il-ġimad diħla. il folklore malti fuq Radio Malta. Miġu l-komme l Maltija tal folklor